Is-silenzju perfett li s-soltu jiddomina l-belt kapitali antika tagħna inkiser għal ftit ħin il-ħamis filgħodu. Dan meta bosta familji bit-tfal ħonqu t-toroq tal-imdina u nġabru fil-pjazza tal-katedral għaċ-ċelebrazzjoni tal-ġublew tal-ħniena. Ċelebrazzjoni li bdiet b'attività ta' animazzjoni għat-tfal fejn b'mod mill-aktar sempliċi kien spjegat x'inhu l-ġublew tal-ħniena. Animaturi qablu l-ħajja tagħna ma' ktieb paġni bojot fejn maż-żmien jibdew jimtlew bl-istampi. Stampi li jiġu wisbaħ u jieħdu l-kulur jekk dak li jkun jinkludi lil Ġesu f'ħajtu. Jien ġejt hawnhekk biex niċċelebra mal-ħbib tiegħi. Biex naraw l-Arċisqof. Għax illum minn iskola u biex nifirħu flimkien. Biex nagħmlu festa. Biex niċċelebra l-festa tal-ħniena. L-idea tal-ġublew tal-ħniena oriġinat mill-Papa Franġisku. Bil-ħsieb ikun li f'din is-sena nsarfu l-ħniena Talla f'azzjoni konkreta, b'mod speċjali ma' dawk li għandhom l-inqas dritt għaliha. L-Arċisqof Charles Cicluna spjega lit-tfal li Alla jaħfer lil kulħadd u stedinhom biex qabel jidħlu mill-bib tal-katedral jgħidu talba. Talba li kienu ħobb jgħidha ħafna San George Preka. U għaffirli sinjurajta. Għaxa reksena għadu il-biftaħnina biex il-ġestu najdu l-thank you u najdu l-sorry